Sensiela ta' tornadoes li laqtu l-Istat Amerikan ta' Alabama ħallew mill-inqas 23 persuna mejta. Bl-awtoritajiet lokali qegħdin jistennew li jirkupraw il-katavri ta' aktar vittmi minn taħt il-fdalijiet ta' djar li nqerdu għal kollox bir-riħ qawwi. L-impatt ta' tornadoes inħass l-aktar f'Lee County lejn il-vant tal-istat fejn hemm ħsarat katastrofiċi fl-inħawi. L-ammont eżatt tal-midruba ma kienx magħruf hekk kif għad hemm persuni rappurtati nieqsa. Fil-waqt li tfittxija n-nies li kellha tieqaf għal xi ħin jidher li l-ar tornado laqat iż-żona madwar il-komunità ta' Beauregard fejn kienu rappurtati irwiefhem veloċità ta' 250 km fis-siegħa. Il-komunità ta' Beauregard tinsab lejn il-vant ta' Montgomery, il-kapitali tal-istat ta' Alabama, u l-filmati li nġibdu mill-inħawi wrew xeni apokalittiċi ta' dan id-diżastru. Intant l-awtoritajiet f'Lee County qalu li qatt qabel ma kien hemm inċidenza ta' tornadoes daqshekk qattila u qed iqisu din traġedja bħala waħda f'100 sena. Dan meta ċ-ċentru mediku fil-vant ta' Alabama kienet jitratta 20 ta' nies għall-effetti tal-kesħa estrema fl-inħawi mill-quta mit-tornadoes fejn it-tobba qed jistennew li jitrattaw aktar nies midruba fis-sigħat li ġejjin.